Buonasera amici romanisti u Pellegrini Bambalullom, ai ma ci piaci, Pellegrini Bambalullom, ai ma ci piaciru ci piaci, Pellegrini jamelulom, ai ma ci piacir. Il-Magician De Rossi reġa għamela. Naħseb erġajna qed naraw daqsxejn l-opruma fl-aħħar. Ġajt apparti, mela kienet partita ostika, kienet partita mistennija li ħatkun diffiċli, kienet partita tattikament ippjanata sew. U nibdew bl-istatistika tal-logħba, nħobb nagħtiha ftit l-istatistika tal-logħba biex anke intom li tkunu qed issegwu tgħidu dan fuq xiex tkellem jew fuq xiex ġara mill-andament. Mela bdejna xar xuttijiet ar-Roma, 8 Sassuolo, 4 target minnhom ar-Roma 2 Sassuolo. Possess ir-Roma ddominaw b'64% l-34% għal 36% ta' Sassuolo. Passes kien hemm kważi d-doppju. L-accuracy tal-passes ir-Roma kellhom 90% fil-waqt li s-Sassuolo kien hemm 80%. Fouls kellna 11 għar-Roma u 10 għas-Sassuolo. Yellow cards ir-Roma rebħu 2-1, red cards xejn, offsides 3 u corners kellna 4 lina u 7 lihom. Mela, logħba ostika. Jiena is-Sassuolo narhom qishom b'hekk taraw dawk il-films tal-gwerra sewwa, is-Sassuolo nisħejlhom huma. Tgħidli għala minħabba l-fatt li qishom dawk il-bajns li jkunu fl-ilma mbagħad jerqu l-vapuri magħhom. Jiena għalija s-Sassuolo waħed minn dawk it-tip ta' timijiet li hemm fis-Serje A. Tim għalkemm mhux xi tim stellari ma tim dejjem kien hemm, tim li kapaċi ikabbar iż-żgħar tiegħu u apparti minn hekk kapaċi wkoll jixtri players bar li jisfruttom u jillonċjhom jiġifieri fis-Serje A. Tim li nammira ħafna il-mod kif jaħdem bħala klabb. Għalkemm mhux xi tim kbir imma ta' min jinnota li s-Sassuolo huwa dak it-tim ta' nofs il-klassifika, tim li minnu ħarġu diversi players li kienu forsi ftit stabiliti ma mbagħad trasformaw ruhom magħhom u oħrajn min-naħa tagħhom. Il-formazzjoni rġajna bil-King għalija jiena il-kellek tagħti plejer tal-logħba nagħżel 2 nerġa' bid-darba. Nagħtihom 9 punti kull wieħed, Żvilar u għaxej Julian qed ikemmex wiċċu jħares u jitlob għax Żvilar mhux se toħduh dak mhux Ellison, m'għadniex il-Monti r-Roma tiġu tieħdu l-aħjar players biex xejn. All right? U toħgħodx titħaq. All right? ċajt apparti. U apparti minn hekk Pellegrini. Pellegrini valin kont wieħed milli kont nikkritika ħafna, ġieli anke qed minħabba l-kwalità tal-op li kien qed juri li mhux denju li jkun jilbes flok ta' Roma ħseb wara jkun captain. Imma God bless il-Magician De Rossi trasformaħ waħda sew. Apparti minn hekk kellna l-Każdorp li kellu logħba insomma, Mancini jien għalija għalkemm ġibnieh mill-Atalanta jien da Mancini jagħtu qalbu għat-tim ta' Roma iktar milli kieku kien Ruman u Romanist. Diego Llorente wieħed mill-akkwisti fil-fażi ta' wara u nispera li das-sajf jiġi riskattat minn mal-Leeds. Spinazzola sfortunatament fil-logħba ta' nhar ta' li għaddiet reġa' weġġa', ġifieri wara l-infortunju li kellu fl-Ewro
fej Italjani xrobna minn fuq dal-Ingliż ġodarhom stess. U badaw mill-Ingliżi rtiħu l-Murinja magħhom. U tiġu Halloween, tiġu sbieħ Murinja magħhom. Sura ditur, dalik ennejli bomba. Kemm nixtieq dinqalalek il-weda. Et ngħidlek ta' vera, jekk tieħdu l-Mourinho l-Ingliżi, kemm hu pjaċir. ċajta parti għax aħna bejnietna niċċajtaw. U by the way, Sur Antonell toqgħodx tinkwieta, il-ballun tal-Awtaro għadu ġej bil-mod, għax l-ħalli raħ fil-kanal ta' Venezia. Mela, inkompli fuq ir-Roma aħna bejnietna niċċajtaw. Imma qed tinnotaw it-ton u apposta qed nagħmel għallhom. Li bniedem jiċċajta u ma jaqax fil-personal hija importanti. U dan huwa preludju għalli ħadd isimgħu wara minn id-direttur tagħna u hemm kunu maturi men. Di x'inhi biċċa ġilda noqogħdu nifirħu warajha u x'qed nakkwistaw. Temmu sammur Ruma jien jilqani derossi bix-xampanja jew Julian imur Liverpool joħroġ Klopp u jġiblu l-isbaħ tfajla ta' Liverpool jew imur Antonello u joħroġlu xi serdu ta' xi 200 euro. Zanetti, idu tiftakru, bir-rispett kollu. Jiena hekk ninħaraq. U ħanħu spunt jiena wara nkanton li ħekellimkom, u għandaw għalina u aħna taf x'aħna ftit ta' players li l-Maltin kielu l-kirxa magħhom bħal Beckham u Gary Neville niftakar il-United. Ir-rispett li kellhom dawk il-players li s-supporters Maltin ma kontx isib imma daw qabduhom ta' 16-17 sena dejjem jiġu Malta u jdabruhom. Hija. U temmu sa noqgħod immur ngħajjat il xi ħadd jiena u ngħajru inħabba biċċatejn laqqas jaf min jien. Ejja nimmaturaw ħbieb. Niċċajta iwa. Il-ballun ta' Antonello mhux bajt insemmihu daqqa sabuħ fir-roundabout u hekk mhux semmu ngħidlu ja oħxon jew baħnan jew iblaħ. Ejja nimmaturaw billi niċċajtaw fuq futbol. Anke jien Brady u ma kollha niċċajtaw mbagħad ma' Karim. Imma napprezza li sakemm iċċajt, u rajt ikun kontenut, u lan semmu l-omna, u lan missierna. Jiena lek nitkellem kif nitkellem fuq il-programm. Nitkellem fejn għandi ħażin, fejn għandu tajjeb. Issa it-tim tiegħi qed sejr tajjeb Alla jbierek, u mhux soqgħod nara t-timijiet l-oħra żibel, jew noqgħod ngħidhom għax m'għandhom xejn, u jien nista' ngħid il-Juventus ħadu tazzi iktar minn ma nafxiex. Ħtejhom aħna tafx qisna dawk biljonari u aħna li nitolbu bil-plattina. Ta' kulħadd għalhekk sabiħ il-futbol għax daqqa l fuq u daqqa l-isfel. Imma int la trid tara kbir. La trid tara n-nies dubbien u hekk ħadd iċċajta skaċċajta b'mod li mhux taqa' fil-personal. Imma wara dan ħajkomplilkom bl-omelija ta' tlieta llum ta' San Giuseppe, id-direttur tagħna. Mela, apparti minn hekk, Brian Cristante għalija jien wieħed mill-aqwa ċentrokkampisti li qatt kien hemm fl-Italja. Sfortunatament ma tantx jiġi apprezzat. Paredes irxoxta. Reġa' xoxta ġifieri qed nerġa' narah il-Paredes li kien fil-bidu meta kien mar-Roma. Pellegrini bla dubju għalija sorpriża sabiħa ta' din it-tieni parti tal-kampjonat. Għawar huwa enigma ftit. Biss nemmen li Roma, speċjalment dan li ġi plejer b'xejn, naħseb li għandna nkomplu ninvestu ftit fih. U ma nixtieqx li jiġi mneħħi. Lukaku u Liu jibqa' Lukaku għax imbagħad dawn li jagħmlu tal-Inter bekk jaqbdu magħkom. Mela l-ewwel Lukaku tikbuh għax barrikom u ġimgħana. U mbagħad tgħoddi tgħidu għax ħażin. U ejja, jew tajjeb jew ħażin. Jien kellek tgħidli Lukaku, Alla mhux tajjeb u ma jiskurjax, ħallasna dawk il-miljoni kollha. U mbagħad kellna jien għalija wieħed mill-ikoni ta' Roma u qed li bil-qalb u pedina importanti anke għal De Rossi u għal Faraone kellu partita tajba. Sfortunatament kif semmejtilkom Spinazzola werka Spinazzola weġġa u ħerġa di perjodu f'konvalescenza
rajna li l-ħabib tiegħi Dybala ma labx u apparti minn hekk rajna wkoll l-Lażmun. Jien pereżempju għas-sena d-dieħla nixtieq nara huwa da. Personalment jiena għalkemm Lukaku naraħ tajjeb u hekk naħseb bil-flus li bej tixtrih u bej biex iżommu li bħal meta tixtri Ferrari, mhux li tixtriha. Dik mhux vitz il-Ferrari. €10 tagħmel ġimgħa ta' qatt Malta. 300 euro, 150 euro petrol biex noqgħod iddur Malta mbagħad fi traffic law. Jiġifieri naħseb li jiena kellna nirringrazzjah tas-servizzi tiegħu, napprezzaw, ifhimni, kien imħallas tajjeb u semu taħ, imma naħseb nippreferi kieku ninvestu u nġibu lill-Lażmun plejer kwiet karattru tal-ġen u li jagħtik ħafna u ħafna. Apparti minn hekk ukoll xi ħaġa nota pożittiva f'din il-logħba kienet ir-ritorn ta' Tammy Abraham li jiena għandi daqsxejn sospot għalih għax niftakarni meta darba mort nara l-Lazio Roma Lazio kun għadhom laqqas għaddew 30 sekonda li dan mollinix mal-ħalid kif jgħidu bħalma jgħidu ta' qali, jollina mal-ħalid. Insomma, u prattikament nispera li dal-plejer jerġa' jsib il-forma tiegħu. Biss kellhom ir-Roma jibqgħu hekk jien nixtieq li jekk Alla jrid tas-sena d-dieħla jekk isiru daqsxejn nesti qawwin. Jinżammu il-plejers li għandna apparti Lukaku. Pereżempju Llorente nżommu. Il-keeper most probably il-Portugiż ħallina nirringrazzjah tas-servizz ngħidlu ċew baj. Jinġib goalkeeper ieħor sura lil goalkeeper tagħna li kien fundamentali. Ma nafx min innota jew le. Il-Roma darba minnhom f'attakk is-Sassuolo kienu ħeġbuna drop kieku il-ballun ma ħabatx, anzi ma laqax bl-intern ta' saqajh il-keeper u marma l-lasta kieku kienu jġibuna wieħed. Ġifieri għalhekk kienet partita ostika. Kienet partita tajba, reġa' ġie r-riżultat utli li poġġina taħt il-5 post ġast tkun huma 3 punti li fl-opinjoni tiegħi huma doable. Jekk nibqgħu sejrin dil-forma inħoss li anke peress li hemm xi konfronti diretti ngħid li nagħmluha mal-ewwel erba' taċ-Champions League għalkemm jaf jkun hemm u naħseb għalkemm hija ftit diffiċli ma naħseb li anke t-Taljani jirnexxielhom jaħtfu dak it-tieni jiġu fit-tieni post tal-klassifika tal-Ewropa biex jieħdu dak l-ekstra siġġu tal-Champions League, jiġifieri qegħdin hemm. Kienet logħba sabiħa ħafna, logħba entertaining, logħba li kien hemm ħafna tattiċiżmu biss il-Sinjor Kapitano Lorenzo Pellegrini biġmil ta' u meta ngħidilkom ġmil ta' gow għamel, biġmil ta' gow ċab il-weheb xejn li kien biżżejjed biex tagħna 3 punti fundamentali fit-tiġrija għall-kampjonat, speċjalment biex nieħdu bħalma jitsieħbi id-direttur biex nilħqu aħna peress qegħdin nisfel biex nieħdu il-meżonett. Mela, il-klassifika bħalissa taqrek wara 29 partita, Inter 76, Milan 62, Juventus 59, Bologna 54 u Roma 51. Fadal ħafna lob. Fadal 9 lobiet li jfissru 27 punt. 27 punt, bib tiegħi mhux ċajta, u meta tqis il-kalendarju issa tar-Roma, rajt naraw li huwa doable minħabba l-fatt li l-Roma issa jmissna bħal bieraħ ġimgħa mal-Lecce, nisperaw ma joħorġu nixxi waħda tal-ġimgħa kbira, daw għax daw famużi għal-vari tal-ġimgħa kbira Lecce u statwi oħrajn. Speraw nixxi jkun midja. U mbagħad ejja prosit. Imma mbagħad għandna id-derbi ta' Ruma għas-7 ta' April. Nibdew fil-konfront tal-Ewropa, għax aħna bżiesel tagħha lil Alla. U għara ma jeqirdux tal-Liverpool ta' fuq id-dross, għax bitzilla ġabitkom il-fortuna. By the way,
Xaxxen li rasek, isek l-amori, meta ma ntex jiekol, Julian, bħalissa, xħat għamil tamil lix minn daw ta' xittin baqbija għallak fil-bħal ta' Maurizio Moscata kan f'doħerek. Bella Roma niġu mal-Milan, jek naddu for a change, insibu il-Bayer Leverkusen most probably, il-Liverpool ġew mal-Atalanta. U plassek, jekk jgħaddu ġew ma ġiġtimijiet li anka l-belt għal-kem sejr l-isfel u kollu tuħom loba. Imma rridu dak punti ieħor fuq il-kampjonat Malti, imma ċajta parti. Vera l-fortuna juta l-awdaċe u xorta nibqa' ngħid li Liverpool jibqgħu il-favoriti netti għal din it-tazza, imma kabon, naħseb dakinhar in-nies ta' Mersi sa jitħadd ma mesaħ minnhom wara li għamel in-number 2. Għax biex tiġik dik il-polza, qed ngħidlek, mela, għandi istruzzjonijiet mir-reġija li xi ħadd għandna xi messaġġi bħal naraw minn hemm ta' tuni ċans għax imma t-teknoloġija ma tantx inħabib. Mela l-kamra sportiva u naraw min qed jikkandi 5 kummenti jew minuta. Marx Cambridge watching with you, all right, tajjeb, prosid. Mela, id-daħħani ħasrapani, skofu li ma jkunx bżonn nixxu gowli li ħol minn għandkom nittama li jensi li bħala li għanna ħafna snin. Tajjeb, il-paniġirku jkompli għadak għal-parnis. Iwa, għal-darbohra ġitna tajba ħabib, il-soltu dejjem jatuna drost għal, dis-sena ux drost għal. Ajja. U dirjun għalli Andrea Kirkop, naw xaw iktar. Kan naraw xawaw. Minuta. Ma nafx għal Andrea Kirkop għax intlift. Storja. Insomma, skużawni, et jamilli id-direttur minn reġija serek, għall-ewwel mela meta bdejt nagħmel programmi kien jagħmilli hekk, jien kont naħseb rid nagħmillu xi kendi f'qosda, tiftakruhom dik l-ambuta li tkun kollha zokkor nixtru fil-festa. U sibtu għandu xi part-time hekk jew xi sponsor hekk. Ċajta parti. Il-lejla nixtieq nagħlaq billi nirringrazzjakom qed nieħu pjaċir anke u napprezza hemm ċerti nies li jseguna għalkemm intimijiet oħra jgħidu li kalb nieħu pjaċir nisimek tikkummenta. Ismu, il-futbol jiena nħobbu ħafna, biss meta nikkummenta nippreferi li minħabba ċerti affarijiet nuża moħħi mhux qalbi. Għal-grazzja tal-Alla erġajna qbadna daqsxejn rotta sabiħ Roma nispera li tkompli. Hija ħafna għal-qalbi, speċjalment minħabba l-fatt li De Rossi mhux biss kien plejer captain imma issewwa l-coach tagħna. Immaġinaw jekk nerbaħ xi ħaġa b'De Rossi fuq il-kejk mhux ċirasa ħajkolli imma għalqa ċiras. Apparti minn hekk nerġa' nkompli bl-appell tiegħi, ħbieb tiegħi ejjew nużaw il-futbol impermezz tal-futbol, speċjalment issa bil-permezz tal-futbol iktar attiv minħabba li mmorru nsegwu t-tifel u hekk. Nħalluh bridge il-futbol. Nħalluh xi ħaġa li taqqat. Ma ntumux toma kera ta' ġdid u firda. Anka dil-ġimgħa qed nara t-television kien hemm logħba fit-Turkija tal-istmerrija. Jew wieħed minn dawk li nħobb immur il-ground. Jekk hux Malta jew barra minn Malta li hija inħossu bħala quality time tajja jew tibni kbir li mmorru ġew ground. Ejjew ċerti affarijiet ma nħalluhomx ikissruna jew jifirduna. Jew hekk għandna niċċajtaw ma niċċajtawx b'mod li nweġġgħu l dak li jkun. Mela wara kull bniedem mhux qalbem. Issa jekk iżommx mal-Inter jew ma' Real Madrid, jekk hux sabiħ jew ikraħ, jekk hux oħxon jew qasir. Naħseb ċerti kliem jaqbel li nevitawhom. Jien issa ħallikom segwu r-reklami għax inkella id-direttur ma jkollux il-luklandu kemm hu seks il-lejla ħataraw kif ġiena minn Milan. B'xarhom 10 bix-xahar ta' Polit. Naħseb Milan jien fuq din notta ħallikom stiem saħħit notte u forza Roma. Notte.
Buonasera, nsellilkom t-tieni parti tal-programm 175 mill-sensiela Mix Zone huwa achievement li irnexxielna nilħqu għal daqstant nixtieq nirringrazzja sew l-YouTubers kollha li jagħtu sehomhom għal dan il-programm kif ukoll l-sponsors tal-fiduċja kollha tal-fiduċja li ikomplu juru f'dan il-programm li jieħu ħafna ħin jieħu ħafna sagrifiċċji imma meta naraw ir-riżultati u naraw views regolari dawn huma affarijiet illi nieħdu ħafna pjaċir bihom u nieħu kont l-okkażjoni biex nerġa' nirringrazzja minn ġdid lit-tim kollu wara dan il-programm sew jekk huma YouTubers sew jekk huwa tim tal-production u wkoll inħeġġeġ il kulħadd keep up the good work ħalli anki aħna nkomplu nagħtu wkoll kontenut ta' livell għoli bħalma nagħtu grazzi wkoll lilkom is-segwaċi illi issegwu dawn il-programmi min b'intenzjonijiet tajba u min b'intenzjonijiet maligni ħafna. U għaw ħanġi għall-ewwel diskors qabel ma nibda nitkellem fuq Internapol li naħseb li huwa dovut. L-ewwel qed jiena m'għandi ebda problema li nħu responsabbilta tal-kummenti li qed għaliex ġenwinament kont nemmen ċertu ħsibijiet. Jiena personali billi tiġu tsikuni għax Lautaro tilef il-ballun mal-Atletico ma jimpurtax. Kummenti jekk inħalluhom għaddejjin għaliex ovvjament huma kummenti li huma fil-limitu tal fil-limitu ukoll tal-programm. Jekk jien ngħid xi ħaġa qed nieħu responsabbiltà tagħha u ovvjament ħanistenna illi supporters ta' timijiet avversarji ser jiġu jtsekuni fuqha li eventwalment ma seħħitx kif seħħet. Imma li jkun hemm supporters ta' tim partikolari u se nkun ċawtont fuqha din Voldieri, illi dan u se ngħid għal xi ukoll minn ftit ieħor illi jidħlu fuq il-videos li aħna qed nippruvaw intellaw minn Milan biex dejjem intukom servizz aħjar. Jew fuq videos oħra. U li niġi moti titli bħal Tuffu, Fantozzi, Awrinar u kummedji ċelebri jew inkella meta nagħti twissija niġi sfidat dik le jien min nista' naċċetta. Fit-tmiem il-ġimgħa kelli nibbenja ma' 12 il-persuna minħabba hekk u din inħoss illi mi jissew u jiddispjaċini li jkolli ngħidha ħafna minn daw is-supporters huma supporters tat-tim tal-Juventus illi nifhem li hawn Malta u rivalità kbira bejn Inter u l-Juventus, imma kien hemm supporters illi kienu ċivili, nikżu u nikżu billi baqgħu fil-ground, imma li toffendi personali le. La jien mhu ħanaċċetta u ebda YouTuber ieħor fil-kamra sportiva u nispera li dal-messaġġ jasal għand dawn in-nies li bbenjajt nhar il-Ħadd. Aħna il-kamra sportiva nippreferu jkollna 4000 ruħ li jkunu ċivili u li jsegwuna milli nkunu 6500 u jkollna l-ħadd ħażin u jkollna nies bħal dawn illi sfortunatament ma jafux x'inhi l-kelma rispett. U kull pereżempju huwa wieħed biss u qed ngħid għax kombinazzjoni illejla aktar tard nitkellmu fuq Liverpool United. Is-sena l-oħra meta l-Liverpool taw seba' l-United kellna kummenti ta' tniqqis min-naħa l-oħra imma ma kellix għalfejn noħroġ nibbenja lanqas bniedem wieħed. Jew allura dal-paroli fil-vojt min-naħa tas-supporters Taljani u ta' dan iċ-ċertu klabb qed tiġi kull darba. Come on, ejja nikbru naqra, ejja nimmaturaw. U se ngħidilkom oħra, ewna laqbija. Il-YouTuber tagħkom tal-Juventus Mark Xkembri irrabjat ħafna fuqha u għada għandu paniġirku ieħor lesta likom. Ejja laħwa nimmaturaw u nuru rispett. Jiena lest nieħu responsabbiltà tal-kummenti tiegħi, imma kull ma qed nippretendi lek għandek tniggess ibqa' fil-ground tal-istess jiġri
fil-Formula Wieħed. Meta jiena niggessa supporters tal-Ferrari, nipretend, imbagħad ovvja, se nistenna li jekk tirbaħ għal-Ferrari se jiġraqtu miegħi, imma mhux min niġi majjar it-titli li ġejt majjar kamon. Anki spiċċajt illum kelli nirrapporta paġni oħra għax baqgħu sejrin biha, ejja nkunu amaturi ħbieb fid-diskors tagħna, Voldiri. Mela, wara li kelli nagħmel din il-pritka illi ma ħadd pjaċir nagħmel, infakrukom li qegħdin live għal kull min jikkummenta issa fuq il-logħba Inter Napoli. Jiena kif tafu kont Milan qiegħed nassisti għal din il-logħba. Minn 13 il-logħba li rajt sissa l-iskor wara din il-mawra jaqra disa rebħiet draw wieħed li hu l-ewwel draw li rajt u 3 telfiet. Biss il-messaġġ li ħriġt bih meta tlaqt minn San Siro l-ħadd kien imnalla ejja il-waqfa għaliex il-plejers dew għajjanin. L-effetti tal-120 minuta ta' Madrid għamlu tagħhom ukoll imma imnalla ġejja il-waqfa għal ċertu plejers dew għajjanin ħafna. Formazzjoni li kif mistenni kienet l-aqwa 11, Inzaghi niżel l-aqwa players u għamel sew għaliex l-Inter kienu mitluba jagħtu risposta wara d-disfatta Ewropea. Biss ċertu players ma nafx jiena. Turam id-dizappuntani ħafna, ħela diversi ċansijiet, Mkhitaryan kien għajjien qudiem we left some chances to get begging. Darmian, skurja għu sabiħ u kol. Illi kol kien wieħed mill-aqwa players illi kellna fil-loba. Biss kollox ma kollox loba li stajna għahna imma li tlifna zewċ punti. Jiġifieri ma naħsibx u ħan ibwieġeb naqra lil Lukin direttament. Fimni, il-lig it-semeterof meta mhux jekk se nieħduh. Id-distakadu kbir minix qed nimmaġina illi ma naħsibx li se nfalluh il-lig ħanejtek alla ħares nitilfu 14 punt. Biss jiena minn dak li rajt f'Milan huwa illi hemm bżonn il-mistrieħ, anzi ħankun ftit radikali u ngħid illi jekk il-ġimgħa jiġu l-plejers tan-nazzjonal, Inzaghi għandu jsejjaħ ritiru mis-sibt ħalli it-tim regroup u immorru għall-aħħar ftit 9 tfad li bit-tir illi nfittxu nagħlqu dak l-iskudetto illi verament jixirqilna. Jiġifieri, jiena fl-opinjoni tiegħi naħseb illi l-kampjonat nirbħuh mat-Torino u se nispjega raġuni oħra fejn qed naħseb hekk minn hawn u ftit ieħor imma m'iniex qalbi maqtuha Voldiri. Punt ieħor li xtaqt inqajjem rigward din il-logħba huwa dan fuq il-kwistjoni Acerbi Juan Jesus. Jiena fl-opinjoni f'ira u li tiegħi kien hemm naqa' batti bekki, biss jekk Acerbi għadda kummenti razzisti kontra Juan Jesus, Acerbi żbalja u ġustament għandu jiġi sospiż. Bħalma nispera li jiġi sospiż l-uffiċjal La Penna illi ħa sensiela ta' deċiżjonijiet kontra l-Inter, speċjalment fl-aħħar parti tal-logħba fejn ma tax diversi fouls, jekk il-memorja tieni tajjeb ukoll kellu jagħti penalty addirittura u ma tax. U personalment jiena naħseb dik kienet l-unika nota sewda li kellna minn din logħba, l-arbitraġġ ta' La Penna illi kien arbitraġġ orribli. Mela ħalli nibda nara naqra xi ftit messaġġi qabel ma nagħlqu.
Tirjon jekk mhux kapaċi jqogħdu għall-kummenti ibbenjhom le, fil-fatt dik hija regola u bħalma nibbenja lil min jattakka lili, nibbenja l min jattakka kull YouTuber ieħor illi hawn fil-kamra sportiva. Aħna naħna ninvestu ħafna ħin, speċjalment jien, ninvesti ħafna l-jieli, ħafna sagrifiċċji biex nara li l-affarijiet jitilgħu tu standard. U nippretendu min ma joġbux idabbar rasu. Mela, Daniel Bonici kien bqajt insieħbi ta' Berzebbuġa proset insellim lek Daniel. Andrea Kirkov, mus se naċċettaw li dal-programm jaqaf minħabba tajjir personali li Andrea ma nix intenzjoni li jifqu. Aħna għandna intenzjoni li nkomplu nkabru, u nkomplu nġibu anki nies ta' karatura bħalma se nġibu din il-ġimgħa fuq botta u risposta hekk kif jekk ma jinqala xejn suppost għandu jkollna magħna lil ħatħlief l-ex Kort Nazzjonali Malti Pippo Bsajla fil-programm ta' nhar il-ħamis. Imma daka mbagħad nitkellmu l-ħamis fid-disa' għalih. Andrea kien kopja jgħidilna mikiterjin ta' ħafna kwantità ma naqas ħafna mill-kwalità fl-aħħar żewġ logħbiet. Għandu bżonn jistirħ ftit Andrea din li ngħidha naħseb mill-bidu ta' Marzu video wara video wara video. Mikiterjin huwa plejer li għandu bżonn jistrieħ. Għandu bżonn jagħmel dawk iż-żewġ logħbiet barra. Allura maħniex kapaċi nilagħbu pereżempju Barella Frattesi Ċalanoglu, qed nagħti eżempju, jew inkella Barella tilab id-doppio play, Asllani Ċalanoglu, nifhem l-importanza ta' Mkhitaryan ta' u tagħna ħafna din is-sena imma isma'wni ftit. Għandu bżonn jistrieħ, ma nistgħux qed nitkellmu fuq plejer illi jgħod 35 sena. Tiger Lily, grazzi tal-appoġġ kontinwu illi tagħti lili sew lili bħal Antonello kif ukoll il-paġna tagħna bl-istabbiliment tiegħek Beauty Wisdom. Ħadd ma jgħajrek għal xawjien għalik ukoll, grazzi Tiger. Luke, laqwa pandiġġo Malta, modestamente parlando, napprezza ukoll il-kumment tiegħek, grazzi Luke. Mela, jiena naħseb illi għalissa m'għandix iżjed xi nżid issa l-logħba li jmissija Inter Empoli fl-ewwel ta' April li ġej biss illum ħarġet aħbar il ħanalaq fiha Inter Milan Inter il-logħba li jista' jkun tagħti l-iskudetto se tkun se ssir nhar it-tnejn 22 ta' April. Nhar it-tnejn 22 ta' April. Il-ħin uffiċjali joħroġ għada malli jasal ukoll intellaw l-aħbarijiet fidejna. Mela, jiena l-opinjoni tiegħi rigward il-ħin ta' Milan Inter huwa li tresqet ta' tnejn għal raġuni waħda li hija raġuni ta' sigurtà. Uffiċjalment qed jgħidu x'il-Milan talbu ġurnata oħra minħabba l-Ewropa League imma jien ħadd ma jneħħi li minn rasi l-dinja mossa tal-Komune ta' Milano biex ikunu ċerti illi jkun hemm sigurtà massima f'San Siro u qed ngħid hekk għaliex wieħed jista' jistennija. Milan Inter, il-Milan home, l-Inter brebħa jaf jieħdu l-kampjonat, għax ovvjament irdu naraw se jiġri fil-logħbiet li għatfadal sew minnaħa tal-Inter sew minnaħa tal-Milan ukoll. U qed jibżgħu li jista' jinqala xi inkwiet. Fid-dawl taċ-ċirkostanzi deċiżjoni ġusta għalkemm jien nerġa' ntenni nemmen illi l-kampjonat jintrabaħ il-ħatta wara mat Torino bejn dik il-ġimgħa wkoll hemm Juventus Milan, volli ironikament jafu jkunu l-Juventus li jtuna il-kampjonat. Imma fuq hekk nitkellmu iżjed il-qudiem. Jiena għalissa ser nieqaf hawnhekk biss qabel ma mmorru għar-riklami ħanurikom naqra screenshot ta' tnejn min-nies li qegħdin jistennew biex jidħlu qegħdin standby hawnhekk Brady u Julian jekk qegħdin tarawna nitlobkom ixxejru ukoll is-segwaċi tagħna wara r-riklami jidħlu dawn it-tnejn Brady u ċ-dawl fl-aħħar il-United irnexxilhom iġbu waħda fuq il-Liverpool ħanisimgħu naqra x'għandhom xi jgħidu fuq il-derby tal-Ingilterra li kellna mill-FA Cup. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-każ tiegħi nhar il-ħamis ma' Roberto De Brincat u l-mistieden speċjali tagħna Pippo Bsajla għall-programm Botta u Risposta. Islim, Forza Inter,
u nerġa' ngħidilkom bil-għaqal l-aħwa. Ejja il-ħaġa tajba qed nippruvaw nibnu flimkien inkomplu nżommuha. Ħudu ħsieb? Il-fantażija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE 2K24. Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lest joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Nsellem lis-semmija kollha tal-Kamra Sportiva, jiena se nagħti r-reazzjoni tiegħi dwar il-partita li Manchester United irbaħna bl-iskor tal-3 wara l-ħin miżjud għall-FA Cup. U mbagħad ovvjament iktar tard ħanerġa' nidħol f'kollegament mal-YouTuber ta' Liverpool Julian Briffa. Naħseb li bħala partitarju ġifieri ta' Manchester United u nassumi li l-partitarji kollha ta' United madwar id-dinja naħseb li kollha naqblu li din kienet l-aqwa prestazzjoni tal-istaġun sa issa. Dan għaliex ovvjament li Liverpool huma l-arċirrivali ta' United naħseb li bħalissa Liverpool huwa tim li huwa b'saħħtu ħafna kemm fl-Ingilterra u naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi huwa wieħed mill-iktar timiet b'saħħtu bħalissa fid-dinja. U barra minn hekk nafu li dawn ftit tal-jiem ilu rebħu tazza ġifieri l-Carabao Cup kontra Chelsea li kemm ġifieri l-kummenti fil-medja kif ukoll il-kummenti tal-partitarji tal-Liverpool stess li qalu li rebħu tazza bit-tfal. U dawn it-tfal però ma rreplikawx dak li għamlu fil-finali kontra Chelsea. Kien hemm dan l-għajdut li dawn it-tfal jistgħu anke jerbħu lill-United għax ovvjament United dan l-istaġun meta jiġu ma' timijiet ta' ċertu stoffa bħal huma City, Arsenal, fost oħrajn dejjem ma ġibniex ir-riżultati kif xtaqna u naħseb jiena li l-partitarji ta' Liverpool speċjalment iktar mill-medja kellhom ħafna hype li setgħu anke avolja labu away ġo Old Trafford setgħu ġabu dak ir-riżultat kif xtaqu huma. Imma iżda ma ġarax dan u ma ġarax dan għaliex fejn is-soltu jiena nikkritika lil coach Erik ten Hag li fil-kampjonat fit-tieni ħaf meta jkun taħt pressjoni jibsa jieħu ċerti riski darba ħar riski ten Hag għax ovvjament jekk ikun l-iskor baqa' ta' 2-1 aħna konna prattikament United kienu jinqalgħu allura ovvjament ten Hag rid jieħu r-riski u r-riski li ħa ġew favorih. Mela, u
Mela ħanibda nitkellem rigward il-partita. United ħarġu ħafna tajjeb, ġifieri rajna l-United li nafuhom f'Old Trafford mhux ovvjament ħanitkellem kif dis-sena ġifieri kemm fi żmien l-era Ferguson u anke s-sena l-oħra taħt tmexxija Erik ten Hag li jilagħbu f'Old Trafford u joħorġu jattakkaw u hekk ġara u ġie gowl ġifieri l-10 minuta skurja gowl tajjeb Scott McTominay. Però ovvjament il-Liverpool huwa tim għaġli ħafna u nafu kemm meta joperaw bil-kontrattakk u anke meta l-attakk tagħhom huwa naħseb jekk mhux l-iktar wieħed fil-kampjonat huwa attakk fast ħafna li mal-ewwel ċans dan mhux ħajaħfirlek u United dik li ġralhom ħlew ħafna enerġija fl-ewwel ħaf u kull meta bdew jinqabdu Liverpool mill-ewwel approfittaw u ovvjament dawru r-riżultat favur tagħhom. Propju fil-halftime ġifieri kellimt anke ma' partitarji sħabi ta' Manchester United kif ukoll anke rajt xi kummenti fuq il-medja soċjali u anke jiena stess meta ħares lejn il-bank tas-sostituti jiena ġo qalbi qed ma nafx kif dawk il-plejers li hemm Ten Hag jista' jdawwar il-partita. L-istess anke kien hemm ħafna reazzjonijiet li Liverpool għax nerġa' ngħid Liverpool ħajibqgħu jattakkaw jibqgħu jiskurjaw mhux dak it-tim li biex nafuh kif inhu t-tim ta' Mourinho li jiddefendi r-riżultat għal semmejt coach li kien magħna li kien jilgħab bil-stil defensiv li f'dan it-tip ta' partiti kien namorru fil-vantaġġ u mbagħad ovvjament kien jiddefendi l-gowl ma' Liverpool mhuwiex dak it-tip ta' tim. Huwa tim li jilgħab futbol ħanfaħru għax jilgħab futbol sabiħ, però jilgħab futbol sabiħ u jibqa' itik ġifieri kif ġara anke riċentament is-sena l-oħra semmiha l-editur meta tawna seba' u anke l-istaġun ta' qabel proprju fl-2021 fl-2022 fejn daw umiljawna kemm ġo darna kif ukoll ġo Anfield. Però fortunatament s'issa f'dan l-istaġun Manchester United kont niftakar way back meta labnilhom jidilli November li għadda konna deċimati ma rnexxilhomx jiskurjaw ġo Anfield fost id-diżappunt tas-supporters tagħhom u issa ġiet din il-partita fejn ukoll naqsu milli jirbħu. Issa rridu nerġgħu nilagħbu magħhom jidilli fil-bidu ta' April. U ħanerġgħu nilagħbu home. Nispera li sa dakinhar il-United inkomplu bħala prestazzjoni ma' din il-partita kif ukoll jitlu xi players importanti lura fl-iskwadra. Imma nkomplu fuq din il-partita u infatti hekk ġara fit-tieni ħaf Liverpool ġifieri komplew jiddominaw bħala possession u anke kellhom żewġ chances ukoll, però Ten Hag għamel 3 bidliet li nista' ngħid kollox għamel 5 bidliet, imma ħansemmi 3 minnhom li għamilhom fi spazju ta' ftit ħin li għalija dawru l-logħba favur tal-United. L-inklużjoni tal-Brażiljan Antony li huwa plejer offensiv miegħu daħal plejer offensiv ieħor li ma tantx il-partitarji tal-futbol naħseb kienu semgħu bih qed nirreferi għal Amad Diallo u kif ukoll idħul mill-inġeri tad-difensur ta' esperjenza Harry Maguire. Issa proprju wkoll wara dawn it-tliet bidliet rajna wkoll li Ten Hag biddel anke il-formazzjoni għax dak il-ħin għamilna sa meta saru dal-bidliet tal-aħħar tal-partita ġifieri ninkludi n-nofsija tal-ħin miżjud tal-extra time fejn Ten Hag beda jilgħab bit-tlieta wara fejn mhux is-soltu li narawh jilgħab hekk fejn kellna lil Maguire il-Lindelof u lil Dalot li s-soltu jilgħab bħala fullback fuq il-lemin beda jilgħab bħala difensur ċentrali u nerġa' nsemmi dan il-plejer li
jiena kont nikkritikah li huwa fullback li iktar kapaċi l-abbiltajiet li attakkaw u forsi daqsxejn tajjeb biex jiddefendi, però dan l-istaġun naħseb Diogo Dalot kemm qed ikun utli biex jattakka fuq il-lemin bħala fullback kif ukoll anke biex jiddefendi. U nerġa' ntenni li dan il-plejer naħseb fil-fema tiegħi għandu jkun il-plejer tal-istaġun għal Manchester United għax naħseb huwa wieħed mill-ftit plejers li baqa' konsistenti. Li ġara ovvjament ukoll biex dawn l-inklużjonijiet li semmejt Manchester United bażikament terġajna ħadna l-ridni tal-logħba u il-Brażiljan qed jagħmel gowl tajjeb li ġab id-draw u fl-aħħar saħansitra kellna ċans li nagħlqu l-logħba imma proprju Marcus Rashford quddiem Kelleher waħdu tefa' barra. Dak il-ħin kulħadd irrabjat għax ovvjament nerġa' ngħid ma' Liverpool ma tistax timmissja dan it-tip ta' chances għax huwa tim li jikkastigak. U infatti hekk ġara ovvjament United fil-fema tiegħi fin-nofsija tal-extra time kienu superjuri fuq Liverpool, imma ovvjament Liverpool skurjaw u kulħadd kien rassenjat li Manchester United huma ħajmorru barra minn din kompetizzjoni. Però ovvjament il-United baqgħu jattakkaw jittamaw u Marcus Rashford battal l-iżball li sar fil-ħin miżjud tad-90 minuta fejn skurja gowl tajjeb u mbagħad ovvjament eżatt ma' tmiem tal-extra time rajna l-ġmil ta' gowl maħdum b'kontra-attakk rajna ċertu esperjenza fit-tim ta' United biex ovvjament wasal dan il-gowl li s-siġilla rebħa permezz taż-żagħżugħ skużawni Amad Diallo li kien l-ewwel gowl tiegħu għal dan l-istaġun. Issa United f'din il-kompetizzjoni issa ninsabu fis-semifinali u ħanilagħbu kontra Coventry, it-tim sorpriża miċ-Championship u din il-partita ħatintlagħab ġewwa l-Wembley Stadium f'Londra. U mbagħad ovvjament barra United u Coventry fadal f'din il-kompetizzjoni il-rebbieħa tas-sena l-oħra Manchester City kif ukoll it-tim ta' Chelsea. Jiena nispera li ma ssieħx, però naħseb li hemm ċans tajjeb li naħseb li Manchester City jerġgħu jirbħu din it-tazza u hemm probabilità fil-fema tiegħi tajba wkoll li Manchester City jistgħu jerġgħu jagħmlu t-treble anki f'dan l-istaġun forsi ħanara xi kumment missemmija li ma jaqblux miegħi. Jiena ma nixtieqhomx ovvjament għax jekk jirbħu treble jerġgħu jirbħu treble sentejn fuq xulxin naħseb jiena ma nafx kemm jgħaddu snin biex din terġa' tirrepeti ruħha u I doubt it. Imma naħseb jiena li kif jidhru l-affarijiet naħseb li iva għandhom ċans. Rigward Manchester United nispera li nibnu fuqha din il-partita. Issa nemmen li ovvjament issa ġejja l-waqfa hemm plejers li għandna bżonnhom jirkupraw mill-injury. Plejer li nixtiequ issa hopefully li jerġa' jiġi f'postu għal attakkant Rasmus Højlund li fil-partita kontra Liverpool kien inesistenti, ġifieri dan ġie sostitwit. U wkoll nispera li ma jkunx hemm injuries għal midfielder rivelazzjoni Kobbie Mainoo li reġa' kellu partita tajba ħafna kontra Liverpool. Illum ukoll Kobbie Mainoo qed nara l-Sky Sports il-website uffiċjali dan ġie msejjaħ fl-iskwadra tal-Ingliżi nazzjonal u nispera li ma jinqala xejn f'dawn il-jiem li ġejjin biex ovvjament dan iż-żagħżugħ ikompli bir-ritmu li qabad u jkompli jissiġilla postu
fil-formazzjoni inizjali tal-United. Jiena m'għandix xi ngħid għalissa ovvjament m'għandix xi ngħid iktar, ovvjament għandi xi affarijiet, xi reazzjonijiet li nixtieq niddiskutihom mal-YouTuber Julian Grishti li ovvjament issa ħajjagħti r-reazzjoni tiegħu. Ovvjament jinsab daqsxejn furjuż għax dan ma nagħtihx tort. Naħseb jiena huwa wieħed minn dawk ukoll li beda joħlom li jistgħu jagħmlu anke quadruple, ġifieri li Liverpool jibqu mhux l-erba' tazzi li kienu fihom għax ovvjament jemmen bil-potenzjal tat-tim tiegħu u ħanaraw x'ħajjgħid huwa issa fir-reazzjoni tiegħu tal-partita. Mela jien min-naħa tiegħi narakom iktar tard. Nirringrazzjak Brej tal-kummenti tiegħek, insemmilkom ħbib tiegħi, illum ħanati ir-reazzjoni tiegħi spettatur tal-Liverpool fuq il-logħba ta' nhar il-Ħadd fejn l-iskor spiċċa 4-3 favur United, sfortunatament. Biex nibda m'hemm skużi fuq it-telfa ta' nhar il-Ħadd, jekk għandna nwaħħlu fuq xi ħadd inwaħħlu fuqna nfusna, tlifna chances fejn stajna nagħlqu l-logħba, alright. Il-United tilfu ċ-chances tagħhom, imma ultimament huma ħadu ċ-chances illi kienu għenu t-tim biex javvanzaw, għandna sfortunatament le. U apparti li tlifna ċ-chances jiena nemmen li s-sostituzzjonijiet kienu ħżiena. Għaliex? Għax rajna players illi kienu labu 90 minuta l-logħba tal-ħamis fejn konna 11-2 minn fuq fl-aggregate ma' Sparta Praha u il-players bħal Salah, Szoboszlai u Robertson għalija kienet żejda li labu l-logħba kollha. Nifhem illi Salah u Szoboszlai kellhom jingħataw daqsxejn minuti għax kienu ġejjin mill-injuries rispettivament tagħhom, però is-sensible option kienet tkun illi Salah u Szoboszlai jilagħbu il-ħin kollu ta' nhar il-Ħadd u jingħataw ħav fil-logħba tal-ħamis, imma mhux hekk ġara, nitalmu l-iżbalji tagħna. Però kienet kostli ħafna lina għax minn mindu minqalgħu dawk it-tliet players fl-opinjoni tiegħi batejna morna l-baħar għax kif rajna fil-logħba fil-bidu l-United ħadu l-vantaġġ b'gowl li kien ħaqhom kienu aħjar minna l-bidu, imma din tema li paspeċi nibdew daqsxejn slow imma mbagħad nilagħbu aħjar tul il-ħin tal-logħba hija komuni narawha kemm il-darba. Rani eżempju ma' Newcastle, mal-Wolves fejn konna t-tim li ma bedix l-aħjar ma mbagħad ġejna aħjar. Wara l-gowl ta' Scott McTominay kienet risposta perfetta mill-Liverpool bdew jibnu l-momentum, bdejna nikkreaw l-affarijiet, bdejna jisom things were happening pa' speċi, għazin konna t-noqorbu għal-gowl, sibna li ġibna draw bil-gowl ta' Endo ma kien daqxie offside Salah, pero ftit wara dawwarna il-riżultat konna 2-1 fil-half time u ngħidilkom il-vertajna stennejt li pa' speċi sajna nikkalmaw il-logħba għażin insibu ieħor forsi tkun magħluqa, però kon żbaljat. Għax imbagħad lajna lil Szoboszlai, Salah u Robertson illi fl-opinjoni tiegħi qed ta' ftit sekondi ilu għalija kienet żball. Għax alright Gomez vera right back ma bedix bil-aħjar imma as the game went on kienet jidħol iktar fiha l-logħba u Robertson ma kellux logħba ħażina. U fl-opinjoni tiegħi ir-ritmu tal-wirja x'ismu kienet naqset ħafna għax ikollok tista' tgħid l-aħjar midfielder li għandek, l-aħjar attakkant u il-first choice left back tiegħek jiġu sostituti u l-logħba tista' tgħid baqgħet miftuħa għalija żball kardinali kien u ġismu għażin affettwatna għax tul lejn l-aħħar ta' 90 minuta United ġabu il-gowl ta' draw permezz ta' Anthony illi minn tant lobbiet kellu jiskur nhar il-Ħadd imma x'tagħmel
Mbagħad fl-extra time il-Liverpool kienu reġgħu minn fuq bil-goal ta' Harvey Elliott illi kien hemm daqsxejn fortuna għax kien hemm deflection. Però it-tielet u raba' goal sal-United fl-opinjoni tiegħi setgħu kienu evitati għax mumenti qabel ma skurjaw it-tielet goal il-United tilfu ċans u minflok ikkalmajna daqsxejn il-logħb jekk se żbaljat Nunes kien ta' pass ħażin f'post perikolus fil-ground kien għadu fil-ħaftana ġifieri u l-United ovvjament ikunu disprati għal goal. Pa speċi minn għalija jekk se żbaljat spiċċaw il-logħba b'żewġ center backs jew żewġ difensuri ma nafx eżatt. U pa speċi United kienu qed jagħmlu il-pressure biex isibu goal. U tajnihom l-aħħar żewġ goals fuq platt tista' tgħid għax Nunes ta' pass ħażin li interceptjaw fil-plejer tal-United u mbagħad Saper Rashford li sorta tagħmelt ma repetix il-ċans li falla ta' fl-aħħar sekonda tal-logħba fid-9 minuta, kemm nixtieq li repetija ma m'hemmx tagħmel. U anke fl-opinjoni tiegħi għal goal ta' Diallo kien daqsxejn ta' żball li tellajna l-kulħadd tal-corner, speċi spiċċajna sitwazzjoni fejn konna 2 kontra 2, fejn it-tnejn tagħna kienu Bradley u l-goaler li mhux ħanat it-tort il-Bradley ma nemmen li forsi seta' laqftit iktar aħjar imma ovvjament tkun 2 kontra 1 rari ħad iġik favorik. So kelli l-waħal xahar dak il-goal naħseb Elliott daqsxejn għax anke meta rċieva l-pass minn għandhom ma kontrollaħ sew. Imma affarijiet li jiġru l-plejers umani jitgħallmu l-iżbalji tagħhom. Nixtieq nitkellem fuq żewġ plejers li huma Cody Gakpo u Luis Diaz. Probably għal min qed segwi dan il-live bħalissa forsi jkun hemm min ħajjani daqsxejn kontroversjali u biex nagħmilha ċari bl-ebda mod ma rrid nikkritika plejer għax ikun irrid jew għax irdu jitlaq jew hekk, imma nikkritika l-plejers għax nemmen li hemm bżonn u għax ixtieq mmur aħjar. Mela, biex ngħaddi fuq Gakpo jiena dal-plejer kelli anke ġriet ma' sħabi illi kienu għataw il-paċenzja minn miegħu qabli, imma kont niddefendi għax nemmen xorta nemmen sal-lum li hemm plejer ġo fih. Imma pa speċi kif ħataqbad tgħid, qiegħed lu ħafna l-bot milli jkun il-plejer li kien mal-PSV qabel xtajnieh. Ura logħbiet fejn għandu l-potenzjal se jilħaq dak il-livell imma hemm ħafna affarijiet qegħdin lura ħafna. L-ewwel ħaġa illi għal-pace tal-Premier League ma nemmenx li għandu dak l-speed. Ukoll kien hemm ċirkostanza li fit-tieni ħaf wara li daħal kien hemm kontra-attakk, konna 5 kontra xi 2 jew tal-United ma nafx kemm, għamel pass ħażin u anke pa speċi jiġi l-ballun saħi su inferfex narah. U speċi jilni biex noqgħod daqsxejn kwiet u hekk għax jiena ovvjament ma rridx nuri l-ebda sinjal li qed naqta' qalbi minn xi plejer, anzi jiena nipprova nemmen fihom u xorta nemmen li pa speċi ikun tajjeb magħna, però bħalissa sinjali vera mhux qed jidhru tajbin. Vera bħala statistiċi għandu statistiċi tajbin, għandu xi 13 goal u 5 assists jew 6 ma nafx kemm illi għal attakkant illi m'għandux postu sigur fl-ewwel 11 huma stats tajbin illi huma aċċettabbli u hekk imma anke ħafna ċirkostanzi li jagħmel aħjar. Anke eżempju l-logħba li kont tlajt mas-City il-ġimgħa l-oħra bil-ballun saħi dejjer jisu fil-qamar għax pa speċi anke ċertu passes ma kienx qed jagħmilhom tajbin u ċertu ġiriet ma kienx qed jagħmilhom fejn kellu jagħmilhom. Imma nixtieq nemmen li pa speċi issa wasal international break, forsi
jirritorna u naraw glimpses ta' x'playeru sabiex ngħaddi fuq Luis Diaz bħala fil-ballun saqaj bħala dribbling m'għandix dubju li kapaċi ħafna jaqbes plejer as in wieħed mill-aħjar dribblers li hemm fil-Premier League u ma speċi plejer bħalu jkollok bżonnu. Għalejdu hekk, però huwa plejer li xi kultant meta jiġi jassjonno għall-finishing qisu ħaġa li ma tantx qed jurija tajba. Alright, vera għandu xi 11 gowl jew 12 gowl fil-lig aw fil-kompetizzjonijiet kollha, skużawni, imma hemm ċertu chances li jrid jagħmel ħafna aħjar bihom. Eżempju, ħanerġa' nsemmi l-logħba tas-City. Kellu 2 chances waħdu mal-goaler. L-ebda wieħed minnhom ma laqat it-target. Dik ħaġa vera tifrustrak inti għax ma speċi plejer tajjeb illi jaħdimlek jagħti qalbu għat-tim pa' speċi hard working ħafna, jirbaħ il-ballun ġo postijiet perikolużi għalina. Eżempju, meta jkun qed jattakkaw it-tim qed jorbu fil-kaxxa mhux l-ewwel darba rejna Diaz jinżel lura jirbaħ il-ballun. U imma meta jiġi jassjonno għall-finishing qisu ħaġa li qed ibati minnha ħafna. Ma rridx nistema li qed nikkritika għax irid nikkritika, ovvjament ħajkun hemm min mhux se jaqbel miegħi, però kulħadd għandu dritt tal-opinjoni. Imma nixtieq nemmen li tul l-aħħar logħbiet tal-istaġun jitejjeba dik kif ukoll għall-Gakpo u nixtieq nkun nisfu ħaġa waħda, jiena qabel il-logħba tal-United kontra l-Liverpool kont konfidenti li ħanaddu, anzi kont konfidenti żejjed. Qed li ħantuhom ħaniġu xi 4 jew 5-1, ovvjament mhijiex predizzjoni li kont gburi għaliha u mhux se ndejjaq nammetti li I got it wrong. Imma rrid nagħmel dik il-prediction mhux għax rrid nuri ċertu disrispett lejn United, għax ovvjament minkejja li mhux qed ikollhom season tajjeb logħba kontra r-rivali tiegħek fl-opinjoni tiegħi il-forma ma tfisser xejn għax meta tkun derby jew logħba kontra r-rivali dejjem kull logħba ħajkollha l-istorja tagħha. U kont nemmen ukoll nistgħu naslu fit-tazzi kollha, ovvjament waħda ġewwa waħda barra. Fl-Europa League għandna kif qal Parnis fil-bidu ta' dal-programm qal li ġiet favorina. Għal volja qabilt miegħu illi ġiet favorina ma qabilx miegħu li dejjem tiġi favorina għax is-soltu City kollhom leħfef x'ismu Polozz imma x'ismu u l-lig nemmen saw naslu. Mela, dawn kienu l-sibijiet individwali tiegħi. Issa minn ftit ieħor ħanaddu għad-dibattu fejn ħajerġa' jinaqgħad magħna l-YouTuber tal-United Brady ħalli jkollna diskussjoni. Mela, alright, mela. Ħanibda naqra ċevejna wkoll xi messaġġi tal-Luk Xkembri fejn qalilna Fernandez kellu jaqla safra oħra tal-fawl fuq Szoboszlai. Efhem Fernandez naħseb jiena huwa is-sena tibqa' nitkellem fuq il-kaptin tiegħi, ġifieri bħala parti tal-ju neutrali naħseb li jekk tara l-lob tal-United huwa uġieħ ta' ras għal-referi ħafna u pa' speċi l-anka l-atteġġjament u forsi ma tagħmel ċertu fouls u ma jsiru ċertu fouls fuq u anke rajna wkoll fejn beda protesta fit-tieni gowl ta' Salah fl-azzjoni li waslet għat-tieni gowl fejn pretenda dak il-fowl. Mhux hekk eżatt. Jiena Fernandez ma ngħidlek l-opinjoni tiegħi plejer tajjeb ħafna, imma bir-rispett kollu xi kultant. Hekk. M'għandu dik il-ħaġa li ġġelni ma nniżlux bħala plejer. Huwa influential figure u jagħmel ħafna affarijiet. Ma jiena personalment ma tantx nara jisu xi leader jew hekk, ovvjament. Issa m'għandkomx min jista' jkun captain.
Però ara, kif għedlek, individualment plejer brillanti ħafna, eżin kien wieħed mill-aħjar midfielders fil-lig Teknikament, iva. Però meta jkollkom ġurnat ħażina li qed tiġri naqta spiss, ħassar ma ġrax nhar il-ħadd, imma insomma. Meta jkollkom dik il-ħażina dejjem ġismu hekk igerger ħafna k'eżempju eżempju Deċembru li għadda meta ġej tliftu 3-0 mal-Bournemouth kien miskom il-logħba kontrina. Kien sospiż kontra l-ġifieri li seta' evita minna, ġifieri għalija m'għandux dik il-mentalità illi huwa captain illi jista' jmexxikom ġismu. Imma dik mhux ġas problema tiegħu biss, anke l-problema ġismu il-players li għandkom m'għandkomx leaders ġismu. M'għandkomx mexxejja tajbin. X'anke eżempju Maguire meta kellu l-faxxa tal-captain rari kienet jilgħab tajjeb ħafna, infatti. Maguire meta neħħu l-faxxa kellu bżonn ma jilbisha qatt iktar il-faxxa Maguire. Għal dik għal-komment li qed inti issa kont ħanaddi għalih u jisu minn mindu ma baqax il-captain tagħkom meta kienet jilgħab tajjeb ħafna, bis-sena kien bħala individwalment bħala wirijiet kienu tajbin fl-opinjoni tiegħi. Imma ġismu il-problema li għandkom l-United prinċipali li m'għandkomx leaders, dressing room li jista' jagħmel influenza kbira. Ara aħna fi meta rbaħna kollox taħt klopp kellna il-Van Dijk, il-Henderson, il-Milner illi daw il-players iġibu ċertu esperjenza mhux iżommu għalihom biss, eżempju imexxu għal ħadd ieħor, Robertson sar leader, Salah leader, Alisson leader, naqbilha mal-sitwazzjoni tagħkom u tagħna bħala leadership għandna ħafna iktar. U anke is-sajf li għadda meta telaq Henderson u telaq Milner ukoll kien hemm id-dubju minn ċertu supporters jekk hux deċiżjoni tajba neħħinhom it-tnejn li huma. Imma fl-opinjoni tiegħi naqbel miegħek illi kellna bżonn era ġdida bħala bħala captain kellna bżonn ser ġdid għax speċi vera li kienu influential ħafna fil-ground, imma tara l-werijiet ta' Henderson issa l-oħra kienu marru lura ħafna, Milner konna tiddependu wisq u mhux ħanejt illi speċi ma kienx qed jilgħab mill-aħjar għax jismu għax Milner għax hu plejer tajjeb ħafna, ma kien wasal fi żmien tal-età li ma tistax iddependi żejjed fuq qed ittieħ ħafna xogħol x'jagħmel. U din parti mit-tort ħantiha lill-owners għax il-rebuild li għamilna das-sajf tal-midfield konna ilna nibku għalih. Minn wara ħadna quadruple. Dik infatti dik waħda mill-raġunijiet l-sena l-oħra, l-istaġun l-oħra enormi għax il-midfield bihom Milner, Henderson u Harvey Elliott kontu nżiltu. U hemmhekk intraqqat il-logħba mill-United dik il-nar. Joe Rashford, konna tnabla punti. Eżatt, tajnikom l-ewwel 3 punti konna li mhux tajnikom insomma x'kien ħaqkom fl-aħħar mill-aħħar tirpulna, mhux nisema ħażin jew hekk, però meta issa l-oħra waħda mir-raġunijiet għala konna ħażina li għall-midfield għax il-midfield anke kontra tim illi jkun telha mill-Premier League batejna. Eżempju, anke mal-Brentford konna titilfu n-nofs, għalli li kienu ilhom sena qabel fil-Premier League. Bournemouth away meta tlifna 1-0, ġimgħa wara tajnikom 7, in-nofs tlifnieh. Kull logħba bħal titilfu n-nofs u l-unika is-sitwazzjoni nbidlet minn mindu daħal Bajcetic milli fl-opinjoni tiegħi meta daħal Bajcetic ħadna daqsxejn ruħ fin-nofs u anke meta dak għadu magħkom. Ejja, ma kellu xi injuries sa żvilupp ma ngħidlek il-verità ma nafx meta jidħol imma suppost wara li għaddi nazzjonal għandu jirtorna training. Imma ġismu u kien l-aħjar midfielder li kellna sar oħra bħala wirijiet għax Thiago stick note, Keita stick note u ftit li lab Keita ineffettiv ħafna. Fl-opinjoni tiegħi l-art transfer qatt tagħmilna. 5 snin jikol il-paga.
Literalment qatt ma kien available u m'għamel kontribut ta' xejn. Għax fejn kellna bżonnu lilu l-iktar fejn kien. L-isptar jiġbor il-paga. Naddu għal kumment ieħor tal-Luke Scambi. Bħala supporter tal-Liverpool, nemmen li Eriksen huwa leader fit-tim tal-United u ħaqqu jilgħab aktar għax kien tajjeb meta daħal il-ħadd. U Eriksen ħanajti għax ta' komment ukoll fuq Gakpo. Illum kumbazzjoni rajt status ta' Fabrizio Romano tgħid li Eriksen jikkonsidra li jitlaq mill-United għax mhux qed jilgħab. Ifhimni fuq Eriksen naħseb jiena daġi b'xejn firma kontratt ta' 3 snin u jekk naħseb fis-sajf tiġi offerta naħseb jiena li l-United aħjar ġifieri. Għalkemm huwa leader, niftakru meta kien ma' Tottenham hu kien il-leader, imma naħseb jiena dak kien żmien ieħor għal Eriksen. Żgur ma kienx għadda milli għadda ġismu f'qalbu hekk, ma speċi ma nemmenx li għandu dik is-saħħa biex tkompli. Naħseb jiena l-midfield tal-United għandu ovvjament għandna din iskoperta li semmejt meta kont qed nitkellem qed nagħti reazzjoni Kobe Mainu hemm players bħal Scott McTominay u naħseb ma rridux ninsew li hemm Casemiro li reġa' kien inġed li jiena s-sena l-oħra lija kien soddilna t-toqba tal-midfield, naħseb li dawk bħalissa dawk it-tlet midfielders biex niftehmu qegħdin biex jilagħbu ma l-11 qegħdin iktar privileġġjati anke bħala prestazzjoni minn Eriksen. Ħanaqra il-messaġġ li għamma lik Julian, mhux għaddej tajjeb Gakpo imma nibqgħu warah ma ninsewx kemm improvjaw tas-season Nunes u Gomez pereżempju, fehm Gomez ilu magħhom, Gomez Nunes huwa għalija u attakkant dejjem nistakru ma' Benfica u attakkant ta' stoffa. Naħseb jiena fuq Gakpo ħanati opinjoni ma nġebtux ħafna jiena s'issa l-unika logħba li rajtu jilgħab sura kienet is-sena oħra kontra United meta skurja dawk iż-żewġ goals. Il-bija naħseb li fuq quddiem għandkom options naħseb li huma meta jkunu available player li jogħġobni ħafna huwa barra tagħkom huwa Jota, pereżempju nippreferi l-Jota jiena. Luis Diaz għalkemm inti tikkritikah naħseb jiena li huwa player validu wkoll u għandek il-Salah u l-istess Nunes naħseb li jiena aktar jistgħu jagħtu kontribut minn Gakpo. Ovvjament naħseb li b'Gakpo fil-fema tiegħi jagħtikom iktar options quddiem. Le fimni jiena biex wieġeb il-kumment ta' Luke, nsellimlek. Jien naqbel miegħek ta' ġifieri ma rridx nagħti l-impression ħażina li nikkritika xerita ovvjament jiena nikkritika fejn hemm bżonn għax nixtieq li l-plejers tagħna jirnexxu, imma għamilt punt tajjeb ħafna illi Nunes u Gomez mis-sena l-oħra għal dis-sena rajna kambjament enormi. Ovvjament għal Nunes kienet it's a matter of when and not if għax inti tqis ukoll li speċi l-ewwel staġun ġo lig differenti mill-lig Portugiż, speċjalment bil-problemi li għandna fin-nofs, li kellna fin-nofs dak iż-żmien. Ma kienx ħatkun faċli u bil-problemi li kien hemm is-sena l-oħra l-opportunità kienet ma jnitux xejn ngħidu hekk. Imma dis-sena rajna kambjament enormi anke rajna progress mhux kemm fil-goals għax bħala statistiċi jagħt ħafna ħjar għandu 30 goal involvement. Imma anke il-link up play, il-kreattività, kif ukoll il-passing u ħafna affarijiet rajna improvement qawwija mis-sena l-oħra sal-is-sena. Li nixtiequ jimprovja Nunes huwa eżempju ċertu chances faċli ma jagħmilhomx jagħmel it-tqal. Ma rajt vera jismot jiskurja ħafna dal-aħħar. Però jkun hemm dawk iċ-ċertu chances jista' jagħmel daqsxejn aħjar. Ovvjament inti dejjem ħajkun hemm room for improvement kwalunkwe player, ġifieri daw affarijiet żgħar illi ħajġu maż-żmien.
Fuq Gakpo, ħanejdlek. Naqbel miegħek ukoll. Jiena la volja palissa jgħadda xejn konċernat fuq il-forma tiegħu. Mhuwiex plejer li nixtieq naqta' qalbi minnu u għaddi ma qtajtx qalbi minnu ovvjament mhux kull plejer huwa l-istess. Il-ħaġa li ħanejt fuq li ma njetux kienet illi qisu minn mindu firma mal-Liverpool qatt ma kellu run of games ġol l-istess pożizzjoni. Klopp qisu qed jutilizzah f'ħafna pożizzjoni differenti, right wing, center forward, striker, left wing, attacking midfielder, ġilli anke center midfielder. Inti jekk qisu attakkant ħatilagħbu f'pożizzjonijiet differenti ħafna, jibsa ħatara x'joffri 100% dal-plejer as in ħajkollok id-dubi. U jiena nemmen li żbalja daqsxejn Klopp illi ma użax pożizzjoni waħda utilizzaha hemmhekk għax nemmen konna naraw iktar. Il-ħaġa li ngħid illi fuq Gakpo ftit ġimgħat ilu f'xi intervista qal l-aqwa pożizzjoni tiegħu hija mal-linja tax-xellug il-left wing u anke fil-lob li lab mal-PSV mal-left wing kien tajjeb ħafna. Nixtieq nara li jingħata daqsxejn run of games ilab mal-left għax nemmen li jekk tilagħbu f'pożizzjoni waħda li hu ħajkun komdu jilab hemm, nemmen li x'ismu nistgħu naraw improvement. Mela, ħanaqra l-aħħar messaġġ ta' Karim Braġi, il-YouTuber ta' Chelsea, jgħidilnek, Brady taħseb li hemm bżonn bidla ta' coach għal-Manchester United. Jiena naħseb din hija l-iktar u ġiħtar ġifieri bħala suġġett kemm bejn il-partitarji ta' Manchester United kif ukoll bħala deċiżjoni li għandhom jieħdu l-Ineos, ġifieri il-co-owners il-ġodda ta' Manchester United li deċiżjoni bħalti ħadkun f'idejhom. Ten Hag huwa jgħid marbut kuntratt ta' 3 snin, is-sena l-oħra jiena fil-fema tiegħi kien staġun suċċess bħala in ġenerali bħala prestazzjoni ta' Ten Hag, però dis-sena naħseb li jiena li Ten Hag għamel l-iżbalji bħal il-fondi li kellu fis-sajf meta l-United kulħadd kif il-partitarji jafu għandna malbutin bil-financial fair play, jiena stennejt li ikonna skwadra itwal biex niftehmu meta jkollna injuries ta' players prominenti ikun hemm min jirreplace'hom. Jiena xtaq dan din is-sena għax kulħadd jaf għal xi sena l-oħra ċertu logħbiet għal xi xlifnihom, imma unfortunately ma ġarax dan għax jiena nara għadna l-istess problema li anke f'reazzjonijiet oħra jiena dejjem semmejthom. Kif ukoll tittara kif ħajspiċċa dan l-istaġun għax jekk f'każ li tiġi l-FA Cup, ir-reħ tal-FA Cup kif ukoll forsi fadal jidilli 12 logħba jew 13 għaw mhux se żbalnax kemm fadal tista' tgħidli kemm fadal logħba tal-kampjonat Julian. Ma ċekkja xi 12 jew 11, ċekkja tieni sekonda ta'. Fadal 10. Fadal 10 x'inhija? Hemm min fadallu 10, hemm min fadallu 11, hemm min fadallu anke delta. 10, ma ħalli f'kellem fuq United qabel nagħlaq. Fadal 10 logħbiet ġifieri u dan jekk f'dawn 10 logħbiet forsi hija daqsxejn impossibbli iżda possibbli li United jiġu r-raba' naħseb li mbagħad ovvjament hemmhekk Ten Hag naħseb li għandu jinżamm. Issa jiena naraqgħu nirringrazzja l-sponsors ta' dan il-programm li huma El Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Nixtieq nfakkarkom li dal-programm minn hawn ftit ieħor ħajkun available fil-YouTube channel tagħna, il-Kamra Sportiva. Nfakkarkom ukoll li għada fit-8 jirritorna Mixon bir-reazzjonijiet ta' Chelsea kontra l-Leicester City mill-FA Cup
Juventus kontra Genova mis-Serje A kif ukoll ir-rebħa tajba li għamlu t-tim ta' Milan barra minn darhom kontra Verona. Il-lejl it-tajjeb Ringrazzjakom l-għawam il-lejl tajjeb. United u max ħalli jaraq Julian forsi inkoraġġihom naqra l-partitali ta' Liverpool wara din it-telfa. Ma nafx. Għallu ħaġa il-lejl tajjeb il-kulħadd, ningrazzjakom tal-li segwejtuna bħalma dejjem tagħmlu, s-support tagħkom ifisser kollox għalina. Biex nagħlaq messaġġ żgħir għall-support tal-Liverpool ġiet kif ġiet. Nittamaw illi mill-logħba li jmiss nerġgħu nirritornaw għal winning ways u naraw minn hemmhekk. Ningrazzjakom u lejl tajjeb.